Żewġ euro aktar fis-sea u kuntratti li ma jibqgħux jingħataw xahar b'xahar. Miżuri li se jfissru ħafna l-kwalità tal-ħajja ta' 43 ħaddiem tal-arms. Wara taħdidiet bejn il-Ministeru tal-Enerġija, l-arms u l-kuntrattur, ir-rata prekarja ta' 4 euro u nofs fis-sija se tiżdied għal 6 euro u nofs fis-sija. Fimni għalina huwa pass kbir li sar anke bħal eżempju jekk tittajjar tieħu lowni jew hekk għalina huwa importanti li anke jkollok iż-żieda għax tista' tagħmel anke pjanijiet il-quddiem apparti li jkollok iktar drittijiet bħal ħadd ieħor. Bħala paga importanti ħafna għax sar għalina sar iktar għaw iktar ugwaljanza, ġifieri ma' min kien jgħinu full timer waħed magħna, biss li nagħmlu bażikament isu l-istess xogħol. Personalment ġifieri tajjeb ħafna għax anke ma' bank, ġifieri għandek iktar niselfek iktar u hekk qabballons. Il-bidla fil-mod kif jinħadem il-kuntratt tagħti wkoll serħan il-moħħ. Huwa pass dejjem aħjar minn xahar xahar anke biex tippjana l quddiem dejjem aħjar għax tista' serraħ rasek iktar. Il-General Workers Union ukoll laqgħa din l-aħbar. Huwa soddisfaċenti ħafna lina din hija ħidma li ilha għaddejja xhur, jiġifieri mill-ewwel kif hemm bidla fl-amministrazzjoni fil-gvern, il-ġew Workers Union li qabel l-elezzjoni għamlet ġlida sieħa fuq il-prekarjat, dit tatwa dak li kien hemm. U aħna bi pjaċir naħbru li l-gvern qed jaħdem magħna biex kull situazzjoni, kull impjieg prekarju da jispiċċa.